Il-Partit Nazjonista fil-Gvern dejja minn festa fil-Kottonera u wettaq proġetti kbar. Iżda issa dawn iż-żoni sfortunatament ġew minn sija mill-Gvern Soċjalista. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Partit Nazjonista Idrendelija fi żjara li għamel fil-Belt ta' Bormla e kif il-taqa ma' residenti kif ukoll mal komunità kummerċjali tal-lokal. Aw potenzjal trement ġewwa del belt U sfortunatament il-gvern abbanduna daw kelli huma l-essenzjali ta' tindif, ta' toroq u ta' servizzi fl-infrastruttura li wara snin ta' investiment kbir mill partit Nazjonalista, meta kien fil-gvern, raġat sfortunatament kien għaw telqa li jetabatu bija il-residenti u l-ħafna turisti li jistaw ikunu saħan sitra ħafna din f'din il-lokalita. Matul l-istess sodwa wara s-sjarat fil-kottonera Adrian Dalija sa pelħin u kol jara dram brabta mal passjoni mtella mil kazin banda San George Bormla. Aktar tart, żar wirja tal-ġemob qatza ġewwa l-kalkara, wirja ta' statwi u mejda tal-apostli, bi statwi maħduma minn Dione Spiteri, wirja armata f'dar privata, wila l-madwar ca ta' senat intrama. Kinawn fejn Adrian il-taqa ma' tifel partikolari li qasammija u l-holm li għandu fħajtu. Tajna ma' tifel, U u fakkarna f'dak il-liwa talent il-liwa għawġa għad il-belt, dak il huma tradizjonijiet l identità maltija, il-passjoni il-li bi għanżommu dak il-lija minna verament minna Il-passjoni, li mħabba il-dedikazzjoni minn tfal il-li jaħdmu jgħatu x-xol, bimħabba jispjagaw. Dalija għal li din is sena u din l-mħabba lejn Malta t ta' tawgura tajjeb għal-futur ta' pajizna. Njawgura tajjeb li l-opportunitajiet u l-investiment li jisir f'kull parti ta' Malta, partikolarment fil-kottanera fejn rajna talent kbir u kbir ħafna, irridumma ma n-investu fiħ u nassikuraw li ma jintilifx. Intant, u għafakkar kif għal-Partijt Nazjonalista l qasam Soċjali jibqa fit ċentru tal-ħidma li liħat ma jibqa l-ura li hija l-wed tal partit Nazjonalista li jilajem tull tull-is-snin ma ta' fil-gvern dejjem fittex li implementa. Dan u għal-prinċipju tal partit Nazzjonista u dan se li komplikun il-mod kif il partijit Nazzjonalista ser jibqa' jahdem. In-nies se jibqaw fi ċentru tal-politika Nazzjonalista, sostna dan Adrian Delia.